Il-metal detector hija magna li tidentifika traċċi ta' metall anke dawk li jkunu moħbija. Fi kliem l-eks Ministru tal-Ġustizzja Karm Mifsud Bonnici din il-magna li ilha tinsab fil-qorti f'Malta għal numru ta' snin ta' kull sena jirnexxilha taqbad diversi affarijiet tal-metall li potenzjalment jistgħu jkunu ta' periklu jekk in-nies jitħallew jidħlu bihom. Il-sena bil-qorti in-nies jinsabu li fuqhom għandhom skieken, imqassijiet, affarijiet li m'għandhomx bżonn. Il-ġimgħa din il-magna tweħlet fil-qorti ta' Għawdex ukoll wara stennija ta' 6 snin u jumejn wara li raġel daħal fil-qorti armat b'mus u aggredixxa avukatu klient tiegħu b'dan tal-aħħar jispiċċa jissielet tal ħajtu. L-inċident seta' ġie evitat li kien hemm il-metal detector. Din il-opinjoni tal-maġġoranza tal-avukati li jipprattikaw fil-qorti ta' Għawdex, b'16 minnhom nhar il-ġimgħa ma ddaħlux għax-xogħol b'sinjal ta' protesta għax il-metal detector ma ġiex installat minħabba tkaxkir tas-saqajn. Numru ta' tweġibiet parlamentari għal mistoqsijiet tad-deputat Laburista Justin Caruana jikkonfermaw dan. Fl-2006 fit-tweġiba parlamentari, il-Ministru għal Għawdex Giovanna De Bono qalet li l-installazzjoni tal-metal detector qed tiġi kkonsidrata. 3 snin wara fl-2009 l-istess Ministru qalet li għadhom qed isiru l-arranġamenti neċessarji sabiex titjieb is-sigurtà fil-qorti ta' Għawdex. Marzu 2010. Mistoqsija parlamentari oħra dwar il-metal detector li iżda tingħata l-istess risposta ta' 4 snin qabel mingħand l-istess Ministru. L-installazzjoni tal-metal detector għadha qed tiġi kkonsidrata. Sena wara, fit-12 ta' Diċembru tal-2011, l-eks Ministru Karm Mifsud Bonnici waqt diskussjoni fuq mozzjoni tal-Oppożizzjoni li telenka nuqqasijiet fil-qorti ta' Għawdex kien għalhekk. Għandna ċertu diffikultajiet għax il-bini huwa wieħed antik, napprezza dik għandek diffikultà wkoll għar-rigward tas-sigurtà, jiġifieri ma tistax tagħmel il-magna illi għandna ġol qorti ta' Malta biex inti tara li ħadd ma jdaħħal ċerti affarijiet. Biex l-erba li għadda sar attentat taqtil fuq persuna li jista' tinsab fil-periklu tal-mewt minħabba li ddaħħal mus fawla tal-qorti Għawċija. Jumejn wara dan l-inċident b'xi mod id-diffikultajiet kollha biex titweħħel din il-magna ġew meluba u l-magna tweħlet u qed topera. One News staqsal il-Ministru responsabbli mill-qasam tal-Ġustizzja l-Ministru Għawċi Chris Said jispjega għala l-metal detector twaħlet fi żmien ftit sigħat wara l-feriment ta' nhar l-erba' meta kienet ilha imwiegħda 6 snin għaliex ma ttieħdietx azzjoni qabel u jekk hux lest iġorri responsabilità politika fuq il-fatt li żewġ persuni weġġaw minħabba dan it-tkaxkir tas-saqajn. Iżda l-Ministeru ta' Chris Said minflok wieġeb irreferina għall-Ministeru ta' Għawdex li jinsab taħt ir-responsabilità politika ta' Ministru Għawċi ieħor, il-Ministru Giovanna De Bono. De Bono minnaħa tagħha wkoll ma rrispondiċ għal mistoqsijiet ta' One News u qalet biss li issa twaħħal il-metal detector u li hemm persuni miegħu li kapaċi jħadmu dan l-apparat. Brabta ma' dan il-każ il-kellim ewlieni Laburista l-Ġustizzja Jose Herrera għalli din is-sitwazzjoni fil-qorti ta' Għawdex hija waħda inaċċettabbli. Naturalment min wara dan in-nuqqas għandu jerfa' responsabilità politika tiegħu. Jiena niskanta kif żmien 3 ijiem irnexxielhom jisibu metal detector, nispera li tal-metal detector u wieħed ġdid u wieħed modern u mhux xi metal detector antik li kien se jintuża Malta u ma ntużax u allura se jintuża l-Għawdex.